Il-kwistjoni tal-fest il-ġimgħa li għaddiet ħadd pjaċir illi mad-Deputat Prim Ministru mal-Prof Charmaine Gawci iltqajna mal-għaqda illi hija responsabbli mill-festi. Se nibqgħu niltaqgħu kull meta huwa meħtieġ, il-bib tad-diskussjoni tagħna huwa dejjem miftuħ kull meta jkun hemm issue dejjem inħobb inpoġġi madwar mejda u nsibu soluzzjoni. U d-diskussjoni mhux biss kienet waħda kordjali ħafna, iżda ilħaqna ftehim milli nemmen li huwa wieħed raġonevoli sa tgħid li setax kien wieħed iktar ambizzjuż il-pjan li mmorru lura lejn normalità sħiħa għall-festi jista' jkun illi iva. Imma meta poġġejna kollox fuq il-miżien, il-bilanċ wassal liż-żewġ naħat biex naqblu fuq dak li effettivament ġie miftija. Jien nifhem li kulħadd jixtieq il-festi lura n-normalità. Jien l-ewwel wieħed nixtieq li nista' ngħidu r-restrizzjonijiet f'pajjiżna ħajitneħħew kollha, ma nemmnu li għadu ma wasalx dak il-mument. Imma mixjin mod tajjeb f'dik id-direzzjoni.